Kmieni l-Hamis filghodu grupp ta' studenti tal-Università ta' Malta ħadu l-inizzjattiva biex jiġbru donazzjoni ta' ewro minn kull karozza li tipparkja fil-parkegg tal-Università. Jidher li din l-inizzjattiva kellha rispons tajjeb ħafna mill-istudenti universitarji iżda mhux l-istess jista' jingħad fil-konfront tal-ghalliema. L-istudenti vera kienu responsivi, ġifieri kienu lesti minn qabel bil-1 euro kważi m'hemmx għalfejn inkoraġġawhom. Forsi l-ghalliema kellna intomna iktar push biex jagħtu 1 euro ma overall kien hemm rispons tajjeb ħafna. Din l-idea ħarġet mill-forum tal-organizzazzjonijiet fih dan l-Università stess u lan warajja wasa biex jinġabru flus għall-istrina id-dar tal-Providenza kif ukoll għal riċerka dwar il-marda tal-kanċer tas-sider li ser tkun qed issir mill-Università Maltija stess. Intan dan kollu qed isir bħala parti minn sensiela ta' ġimagħtejn attivitajiet li saru brabta mal-festa tal-miliet. Nbijaw il-cupcakes pereżempju, kien hemm maratona DJs il-bieraħ, illum għandna il-car free day. Qed inbijaw kalendarju wkoll li għamilna aħna tal-organizations. Permezz ta' dawn l-attivitajiet l-istudenti u l-ghalliema jnaqdu l-koll flimkien għall-ispirtu tal-miliet fil-kampus tal-Università. Għal diversi snin ġbarna l-istrina u għal-dar tal-Providenza. Dis-sena wkoll zidna li parti mill-ġbir ħajmura research for cancer tal-Università stess.